L-attenzjoni kienet fuq il-finali ta' Challenge Cup tal-hockey illi ntlabet bħallu ġimgħa. Bħala tema prinċipali llum għażilna dik l-avveniment ħanaraw ftit is-servizz li ħejjedilna Ġuli Żammil. Però mekk ukoll rajna ftit ħadna idea dwar dak illi seħħ bħallu ġimgħa fil-finali li kellna tal-Challenge Cup ta' Trophy, però tal-hockey. Rajna fl-introduzzjoni il-fatt illi bħallu ġimgħa tajna prominenza pjuttost vasta lill-Challenge Cup il-finali organizzata mill-Federazzjoni Ewropea tal-Hockey illum meta bidu wkoll għall-Kampjonat Nazzjonali. Simon s-soltu nġibu hawnhekk sporti oħra David, però ġimajlu enara il-parentesi tal-Challenge Trophy, naħseb kienet kompetizzjoni interessanti għana segwejnija ġimma wara ġimma, issa l-attenzjoni però tmur mbagħad fuq il-kampjonat. Din is-sena kien hemm ċaqliq ta' players għajt fuq sittimijiet? Ftit li xejn. Sfortunatament, jew tajjeb ukoll ngħidu kif li l-players iżommu ħafna mal-klabs li jkunu telgħu magħhom. U allura ma tantx ikun hemm transfers minn tim għal ieħor, xi xagħli ta' plejer tnejn jew tnejn l-iktar. David, il-fatt illi Ormi hawnhekk qed nerġgħu naraw siltiet mill-finali tal-Arħad. Il-fatt illi Ormi rebħu l-ewwel unur tal-istaġun ipoġġihom bħala il-favoriti il-number one għal din is-sena wkoll. Naħseb li iva, ikunu favoriti anke minħabba l-fatt li huma champions tas-sena l-oħra wkoll. Mhux biss li rebħu Challenge Cup u komplew bil-forma tagħhom tajba li spiċċaw bija s-sena l-oħra. Però jien naħseb li dis-sena l-gap forsi bej l-aqwa żewġ teams u t-teams l-oħra għalkemm hemm ħafna teams naqas xi ftit qed jimprovjaw, jitrejnjaw iżjed it-teams, il-players iktar involuti fil-training sessions tagħhom. Allura huwa tajjeb għall-isport li qegħdin ikun hemm dak id-distak bej team li jerbaħ il-ħin kollu u team li ovvjament it-teams l-oħra li fil-finali aħna ksirna r-regolamenti meta ingħatajna permess li niġbdu l-penalties mill-kort, mill-pitch. Le, mhux eżatt għax peress li fil-penalties il-ħin ikun wieqaf ikun hemm iktar kontroll ta' sitwazzjoni. Il-ħaġa li penalties waqt il-penalties it-teams kollha l-players inklużi ħlief dawk li jkunu qegħdin jagħtu l-penalties u l-goalkeepers irridu jkunu wara dak ngħidulu aħna 25 meter line. U hemmhekk basta jkun hemm kulħadd wara dak il-linja ma tkunx qed tikser l-ebda regola. Ifirna l-ħadd jekk niġu niffirmjaw mhux se ngħidlek nistgħu noqogħdu f'nofs il-pist. Żgur li le. Semmejna l-kampjonat, David, is-sistema tibqa' kif kienet fis-snin li għaddew xejn. Iva, fil-kampjonat għandna 5 teams, xorta waħda, allura nilagħbu round robin basis, 3 rounds ta' periodu ta' 3 rounds biex wassalna sal-periodu ta' periodu ieħor Marzu-April skont ikun hemm xi posponimenti ta' xi parti ta' xi logit jew le. Dejb, il-kategorija ta' żgħażagħ jiena naf li l-assoċjazzjoni qabel kellimna dwar il-Challenge Trophy, però David, spunt qasir fuq iż-żewġ partiti li kellna llum il-kampjonat kellna żewġ partiti u xekk, llum kellna Rabat Youngsters u Ormi White Hart. Ekku, l-ewwel logħba
spiċċat ftit qabel il-ħin normali spiċċa minħabba li hemm regola li meta jkun hemm xi players imkeċċija ma jistgħux jonqsu inqas minn 8. Fil-fatt ġara hekk illi tkeċċew 4 players minn tim wieħed partikolari, allura l-logħba kellha tieqaf. Kienet l-aħħar minuta minn tmiem. Minuta minn tmiem iva. L-iskor dak il-ħin kien 1-1. U ovvjament it-tim dak li kellu 4 players mkeċċija jiġi jitlef il-punti ovvjament. U Orb mirru rebħu l-White Hart. U Orb mirru l-White Hart kienet huwa missilta wkoll. Kienet kumbattuta tal-aħħar, però alla volja kienu minn taħt Ormi dawn riżultat fl-aħħar tal-logħba. Pippa, one final word from your regards now